Il-Ministru Mirjam Dalli ma tat l-ebda soluzzjonijiet għal problemi illi jinħolqu bl-iskema tal-BCRS. Mirjam Dalli, illi hija responsabbli mill-Ministeru tal-Ambjent, ammettiet illi huma bosta l-problemi li wieħed jaffaċċja meta jmur jixħet il-fliexken fil-magni tal-BCRS. Iżda meta mistoqsija dwar x'inhuma s-soluzzjonijiet, Mirjam Dalli ma provdit l-ebda soluzzjoni konkreta. Ma Net News istqarret ukoll illi tuża din is-sistema tal-fliexken. Kif tkellimt anki mal-management tal-BCRS hemm ħafna affarijiet li jridu jitranġaw u qegħdin nidħlu f'diskussjonijiet magħhom biex. Inti tuża l-iskema tagħmel użu minnha? Nuża iva. U wasulek il-menti tan-nies imma fuq għall-iskema. Kif diġà spjegajtlek hija skema li waslet biex jiżdiedu b'mod qawwi ħafna il-persentaġġi ta' riċiklaġġ hemm nuqqasijiet li flimkien mal-management tal-kumpanija qiegħda. Ma kif ħadkun qed indirizzaw dawn in-nuqqasijiet? Qed nispjegalek bil-Malti qegħdin nitkellmu. Qed tgħid li b'mod inġenerali nixtieq forsi soluzzjoni fiżikal konkreta. Mhix xejn ġenerali. Il-BCRS waslet biex jiżdiedu l-ammont ta' riċiklaġġ hemm nuqqasijiet li qed neżiġi mal-management tal-BCRS li jiġu irranġati. Kemm ilha fis-seħħ l-iskema tal-BCRS sa mill-aħħar tas-sena tal-2022 kienu bosta l-problemi li affaċċja l-poplu Malti Wawċi fosthom sorbju eċċessiv mill-magni, magni ma jiffunzjonawx u żieda fil-prezz. Iżda minkejja li l-Ministru Mirjam Dalli taf sew din is-sistema għaliex skonti anke hi tagħmel użu minnha ma tat l-ebda soluzzjoni għad diversi problemi illi għandha din l-iskema.